fil-produzzjonijiet kemm televizivi kif ukoll dawk teatrali. Illum ukoll jaħbad sena minn dum sfortunatament tlifna lil Miriam Patch. Miriam Patch sfortunatament ħalli din id-dinja f'inċident traġiku ħafna fejn kollassa l-bini tagħha, kulħadd jaf bl-istorja u bla dubu ta' xejn. Għaddit sena u ħafna u ma dawk għadhom qegħdin jistennew anki wkoll tweġi bit kbar biex dak li jkun. Jingħata anki wkoll tweġiba jew kumpens ta' dak li seta' ġara. L-affarijiet forsi jieħdu xi ftit bil-mod imma fl-aħħar mill-aħħar u ġbera. Wieħed imbagħad irid iħallas għal dak li jkun għamel. U allura minn hawnhekk anki aħna bħala stazzjon nagħtu t-tislim tagħna. Kem ovvjament lil-Mirjam li ħallet din id-dinja iżda wkoll lir-raġel tagħha u lill-familjari tagħha. Ok, ħanamlu kollegament issa mal-ħabib tagħna Matteus li qiegħed jismana wkoll suppost insellimlek Matteus. Insellimilkom kollox sew? Kif inti? Tajjeb ħafna, inti kif hin? Jiena ninsab tajjeb qed nagħmel il-programm. Qed nieħu gost li aċċettajtu li wkoll tkunu miegħi użommu li kumpanija, napprezza ħafna ta' talli dejjem insibkom hemm bħala support. Int kif inti l-bija? Jiena nirringrazzjak illi xorta sibt il-motidu kif tagħmilha, kemm għandek background sabiħ irid ngħidlek kart rosit. Nistema tajjeb. Jien qed nisimgħek tajjeb, ma nafx Wilfred minn naħa tiegħu jagħmel is-sinjal li qed jisma' tajjeb. Okej, tajjeb ukoll. Qegħdin nippruvaw kieku tarawni kif qiegħed armata hawnhekk id-dar, isni qiegħed ġo space shuttle. Għandi wieħed tnejn tlieta laptops, ekramaw li insomma, għandi l-iPad tiegħi, għandi devices tiegħi personali, għandi l-CCTV camera biex inkun naf x'qiegħed jiġri in-naħa l-oħra tal-istudio, le tajjeb qiegħed, titlaħħaq ma' kollox, daqsxejn diffiċli ma' nippruvaw. President tat-television mela proprju. Matteus, ix-xar ta' Diċembru, naf li hawn ħafna nies li jkunu qegħdin bħalissa jseguna u forsi nixtieq li anke inti naf kemm inti persuna pożittiv kemm għamil ġid dawn l-aħħar xhur. Matteus, dek ma tafx kemm għamil ġid anke bil-filmati li titfa' fuq Facebook. Bil-messaġġi li titfa ħafna nies għadek ma tafx kemm tgħinhom bil-mod ta' kif twassal il-messaġġ. Ma nafx ħaqbad ngħidlek grazzi. U onestament nħu gost namilhom, jiġifieri jiena tip ta' persuna li nemmen illi jekk oġġett ma tħux gost tagħmlu tagħmlux għamel xi ħaġa oħra illi forsi xorta tista' sservi n-nies b'mod ieħor, imma jekk ma tkunx ġejja mill-qalb, jekk ma tkunx gost tagħmilha naħseb li għal xejn, imma grazzi minn qalbi għax anke li hija xi ħaġa li vera ferraħni onestament, jiġifieri grazzi immens. Le, napprezza x-xogħol li tagħmel ma' ħafna nies illi anki wkoll għax. Il-fatt li inti persuna mat li ma tħares lejn il-professjoni tiegħek bħala negozju, imminti tħares lejn il-professjoni tiegħek bħala li l-individwu ħa tagħmilu differenza f'ħajtu. Ekku, u mbagħad ħanżit miegħek ħaġa ġib l-oħra, jekk inti persuna qed iħoss li qed jagħmel differenza f'ħajtu, ħajsaqsilili jekk ikollu bżonn dak it-tip ta' servizz, dik it-tip ta' għajnuna, ġifieri di ħaġa ġib l-oħra. Kif taf tajjeb inti, ġifieri inti minkejja illi inti preżentatur tat-television, inti x'tagħmel waqt li qed tippreżenta l-programm li ħajħollu jorbot għax preżentaturi jew kemm trid, imma kif taf iktar minni mhux kulħadd huwa magħmul l-istess, ġifieri. Kemm huwa importanti, Matteus, illi fl-aħħar mill-aħħar nieħdu deċiżjoni. Da' suġġett mhux l-ewwel darba li tkellemnieh u nixtieq li nitlob lit-telespettaturi biex isegwuk sew għaliex inti tagħti kif għad ħafna motivazzjoni u nixtieq illi hekk resqin lejn l-aħħar ta' din is-sena għamilna ħafna sessjonijiet, ħafna programmi, tkellimna fuq topiċi differenti kemm il-darba u nixtieq li nagħmel daqsxejn reżumé miegħek ta' dak li tkellimna matul din is-sena. Kienet sena kompletament differenti mill-bija ta' snin kemm inna neżistu aħseb jiena u inti fuq din id-dinja. Ekku, Karl, u jekk xejn naħseb dis-sena ġeret napprezzaw affarijiet illi huma l-qofol ta' kollox, fis-sens illi wara kollox qisu jekk m'għandniex saħħitna m'għandna xejn. U jekk m'għandniex ix-xogħol tagħna, jekk m'għandniex dak il-passjoni nħobbuh jew ma nħobbuhx, m'għandniex qisu skop
jina Italija jina dawk it-tliet xhur illi għamilna d-dar minkejja li ma konniex f'lockdown as such għax xorta stajna noħorġu naqra mqar bil-pezz, ha ngħidu hekk. Tibda tinduna kemm hi differenti meta tiltaqa' ma' dak li jkun. Kemm hi differenti meta inti tara illi ħatejn lil dak li jkun face to face. Tajd li m'għandniex teknoloġija kif qed nagħmlu jiena wint illum, Karl, però anka dan il-programm, per eżempju, jiena meta nkun ħdejk l-istudio sħalluqa, l-esperjenza totalment hija differenti għax hija letteralment esperjenza umana, taf kif li bniedem rajtu naqra elbow, flok high five, flok maħatlu bideħ, ġifieri. It-teknoloġija tista' tgħinha ma flok jinotej qatt ma ħadd irreplace, qatt ma ħadd tibdel xogħol il-bniedem. U apparti minn hekk naħseb ġalitna nindunaw illi għandna kemm għandna ġid fil-ħajja, jekk m'aħniex b'saħħitna fis-sens jekk m'aħniex morda, dak il-ġid ma nistgħux ingawduh. Dak il-ġid laqas nistgħu litteralment naraw li ħajkompli jiżviluppa, ġifieri eħe. Naħseb jekk xejn kienet reminder kif jgħidu bl-Ingliż illi l-ewwel qabel kollox is-saħħa, il-familja naħseb hija importanti ħafna għax ħafna minna qatta aktar ħin mal-familja. U t-tielet net il-inti jekk m'intix ħatamel xi ħaġa fuq is-sitwazzjoni tiegħek issa, jista' jkun li dak li għandek għada ma jibqax għandek, jiġifieri kif qed tajb inti Karl qed tieħu deċiżjoni tajt isma' jiena x'għandi bżonn nibdel. Jiena x'inhu jdejjaqni, x'inhu jaffettwani, x'inhu jkissirni forsi, x'inhu jmarradni, tajjeb barra minn fuq kulħadd però hija realtà, u fejn nixtieq nasal biżmien. Pereżempju issa qed nitkellmu fuq 2021. Jiġri differenti bi 2021. X'nista' nagħmel jiena biex 2021 ikun aħjar minn bad. Mela mhux tajjeb biss li niksbu x'inhu jdejjaqna u fejn nixtiequ naslu, però kruċjali wkoll illi niksbu kif ħanaslu. U bħal kollox, dejjem ħbieb tagħna ħajnuna, dejjem professjonisti li jistgħu jgħinuna, l-importanti li deċiżjoni ngħidu isma'. L-2020 qalmitni ħafna, issa b'dak it-tagħlim jiena ħanidħol fil-21. Flok bit-talim biss bl-azzjoni ma dak it-talim, għax it-talim minn ajra azzjoni ma jiswa xejn. Għannu trikunna f'kollox u ma nagħmel xejn minnu. Da, miak 100% għaliex naħseb illi bla dubu ta' xejn, jekk wieħed ma jħariss lejn il-ħajja tiegħu li jiddeċiedi li jagħmel xi ħaġa u stess u bħalma dejjem tajt inti għanna dik xi ħaġa illi għalmenu fadlinna li niddeċiedu aħna. U nixtieq li tiżvolġ daqsxejn fuqha di għaliex ħafna drabi ħafna nies qisu jaħsbu li hemm xi ħadd ieħor li jiddeċiedi għalih. U nixtieq li forsi llum hekk nerġgħu nifsu diskussjoni anke wkoll miegħek u mat-telespettaturi kemm huwa importanti illi jekk għandna nieħdu deċiżjoni nieħdu aħna għaliex għaliex għalmenu għanna din l-libertà li ngħidu sma aħna nistgħu niddeċidu għalina nfusna. U dik hija l-pura verità, ġifieri hemm min anke pereżempju ħbib tagħna l-Amerikani għadhom kemm għaddew minn elezzjoni u uħut jaħsbu jgħidu u għax jekk jerġa' jgħidla dak il-President, jew għax jekk jgħidla l-President il-ġdid, min jaf ħajti kemm ħad tkun differenti. Fil-verità, il-politiċi jieħdu ċertu deċiżjonijiet li ħajaffettwaw na Karl, ovvja. Però ofol ta' ħajjitna, ġifieri kemm nirsisti jiena stess, x'nagħmel jew x'ma nagħmilx jiena stess, kemm jiena nitgħallem biex inkun aħjar, kemm jiena nieħu azzjoni, dak jiddependi minni. Ħadd mhu ħajjiġi pereżempju jarresta Karl għax qed tagħmel l-exercise sitt darbiet fil-ġimgħa, u laqqas ħadd mhu ħajarrestak għax qed tagħmel l-exercise tlieta fil-ġimgħa jew xejn. Ġifieri aħna għandna daw il-libertajiet u kważi kważi nażdar ta' ngħid fid-dinja kollha anke f'pajjiżi estremi. Illi jistgħu jagħmlu l-eżerċizzju per eżempju, u jistgħu jixtru dement li għandhom ir-riżorsi ovvjament, sa xi msikken nafu minn anke qed imut bil-ġuħ, però dement li għandhom ir-riżorsi jistgħu anke jażlu ikel u mhux ieħor. Jiġifieri wara kollox il-qofol mela saħħitna u ta' madwarna normalment kif aħna anke mmorru ma ta' madwarna kemm inqataw ħin ma ta' madwarna, jiddependi mill-għażliet tagħna personali li nista' jiena ngħid isma'. Ħana għażel li naħdem 14 sija kuljum, nista' nagħżel naħdem 10 sijat kuljum, jew forsi naħdem 8 sijat kuljum biex insib anke inqatta aktar ħin ma' tal-familja pereżempju. Skont il-prijoritajiet, skont il-bżonnijiet, u nażdar dan ngħid ukoll Karl illi iktar bħall-exercise din, xi ħaġa oħra li għalmitni il-pandemija mhijiex kemm tqatta ħin ma' dak li jkun, imma x'tagħmel matul dak il-ħin.
Mela jina per eżempju għamilt 3 xhur ma' tfajla illi suppost issa s-sena dieħla tkun il-mara tiegħi, suppost kellha tkun is-sena. U hekk konna qed ngħidu, jiġifieri bla ma trid ma tkun id-dar il-ħin kollu kif jgħidu bl-Ingliż patata ma' patata, jew bil-Malti, sorry. Ħadd argumenta ħafna iktar. Ġifieri minn kejn qattajna aktar ħin flimkien, il-kwalità ta' x'għamilna x'kollna tnejn ħanaraw x'ħanamlu kif ħaninventaw x'se nagħmlu ma nagħmlux insomma. Il-kwalità ma tantx kienet xi kwalità kbira. Illum il-ġurnata, dak kif titħin li jkollna mqarda kit tliet sigħat erba' kuljum, huwa quality time kif jgħidu. Allura minn minna eżempju wara x-xogħol imur id-dar u jkompli jaħdem. Alla vorja qiegħed id-dar, alla vorja forsi qed jagħmel sitt sigħat, erba' sigħat, tmien jgħadda, jekk il-ħin kollu qed jaħdem messaġġ mhux qiegħed hemm, mhux qiegħed preżenti. Ġifieri kważi kważi aħjar dak li qed nagħmlu niffukaw fuqu, pereżempju jekk għandi bżonn naħdem ma' xar sigħat kuljum. Naħdem 10 sigħat kuljum, imma wara ma bqajtx naħdem wara, literalment tfejt il-laptop u qattajt il-ħin ma' tal-familja. Allura inti, hekk jew hekk, qattajt iktar ħin ix-xogħol fuq xi tista' tiffoka u lestejt ix-xogħol once lest ix-xogħol imbagħad hija l-familja biss. L-eżerċizzju l-istess, Karl. Jekk aħna ħansibu mqar nofsija kollox tliet darbiet fil-ġimgħa, huwa biżejjed. Għandek min jgħidlek jien nagħmel satej il-ġim, realistikament imbagħad tinduna li minn dawk is-satej. Forsi jekk tasar qed jagħmel kwarta minnhom eżerċizzju, issija u tliet kwarti l-oħra normalment ikun ħela ħin għall-maġġoranza tagħna, ġifieri mhux kemm tqatta' ħin imma x'tagħmel f'dak il-ħin u naħseb f'kull settur tal-ħajja dik. U jekk kuħut minna jew ħafna minna jista' jitgħallem xi ħaġa għall-2021 huwa li napprezzaw il-ħin aktar, nirrispettaw il-ħin aktar, ma naħlux ħin. Jekk oġġett nista' nagħmlu fi kwarta m'għandix għalfejn kankar bih siegħu nofs. Jekk oġġett nista' nagħmlu f'ġimgħa ma noqgħodx ngħid issa nagħmlu l-ġimgħa d-dieħla imma naqbad u nagħmlu għax il-ħin huwa prezzjużissimu. Inti qed tgħid illi dak li għandna nagħmlu nagħmluh. Mhux hekk. Mhux vera. Sinjuri, ħanistidinkom ukoll biex anke intom qegħdin isseguna titlu fid-diskussjoni magħna fuq 27 500 27 600 600 min jixtieq illi jkellem lil Matteus għandku l-opportunità, għandkom din l-opportunità illi tistgħu anke wkoll tkellmuna fuq 27 500 500 27 600 600 ninsabu f'xandira diretta għalkemm jiena qiegħed mill-residenza tiegħi u anke wkoll Matteus qiegħed mir-residenza tiegħu xorta waħda nistgħu nirċevu telefonati tagħkom it-telespettaturi. Dieħlin ħafna messaġġi qed nara ħafna minnkom hi Carl, hope you are okay. Aħna qegħdin noħdu gost li nsegwukom u ħafna messaġġi dieħlin tat-telespettaturi tagħna u bla dubju żgur. Eħi. Ana ħażlek waħda. Dak il-background li qed tara dak mhux id-dar. Dak huwa background minn tal-Skype jekk inneħħiewlek xi bambarazz ta' files ħadd ara. Kemm tidjer tajjeb tiegħek. Qabli xi ħaġa oħra. Tara billek xi ħaġa oħra. Qed nieħdok pajjiż ieħor imma. Da esper, da proset, hej. Għasħa għatna meddu l-affarijiet kollha jew warajja? Għandek raġun, imma tal-Christmas mhux qed nara, li qed nara dan. Sada parsi xi galleri naħseb tal-arti ara. Eh, xi ħlew, hemmhekk issa qiegħed tuħ xi kafe x'imkien. No mela, jitkellem il-Wilfred isiblek xi ħaġa ta' dan. Kemm muħħelu da. Matteus, naf illi inti persuna li anki wkoll tagħti motivazzjoni l dawk il-persuni li forsi jaqtaw qalbhom milli jagħmlu l-ewwel pass. Forsi qegħdin fix-xahar ta' Diċembru dak li jkun jgħidlek u ħallini issa Diċembru jgħaddi u nibda minn Jannar. Di min jaf kemm tismagħha inti li ħajgħaddi l-miet u mbagħad wara l-miet nibda forsi nagħmel ħajja ġdida jew inkella ngħid jien nafgħu min jgħidlek isma' ħa nagħmel wieda miegħi nnifsi li ħanibda nsib aktar ħin għal nnifsi min Jannar il-quddiem. Isma' daw reżoluzzjonijiet temmen bihom jew li għandek tagħmel tagħmlu. Prosit, ara, l-intenzjoni dejjem tkun tajba Karl, però fl-istess ħin li qed issemmi inti hija perikoluża. Nafu li fi żmien il-COVID, fi żmien tliet ijiem dan, ma nafx tiftakarx tajjeb, fi żmien tliet ijiem inbidlet id-dinja. Ġifieri malli għal Malta kien hawn l-ewwel każ, jidhir li xi ġimgħa wara diversi ħwienet kienu magħluqin. Ġifieri jekk inti dejjem tajt is-sambat il-ġimgħa dieħla ġimgħa dieħla, dik għalmitna lezzjoni kbira illi l-ħajja tista' tinbidel fi tliet ijiem.
Dan dik għal-ewwel qabel kollox. Jiġifieri iż-żmien huwa prezzjuż kif qed ngħidu u jekk nitilfu l-ħin ma ħangawdu xejn minnu. Number one. Number two. Periklu ieħor għall-riżoluzzjoni bħal dik għal tkun il-mentalità li huwa issa ħan ikollu nitpaxxa tajjeb għax imbagħad minn Jannar jew minn frar jiena ħan nibda kapiklu ġdid. Però r-realtà tkun illi għax inti mbagħad matul Diċembru pereżempju fi żmien il-miliet komplejt iż-żejt il-peace, komplejt iż-żejt ix-xaħam, mela jekk bniedem kellu 5 kilo żejda, possibilment saru 10, minn 10 jista' jkun saru 15. Mela imbagħad li ħajġrilek huwa illi inti ħassiba itqal minn qatt qabel biex tibda. Għax inti itqal issa għandek inqas nifs, għandek iktar enerġija, allura it-telha ħatar aktar wiefqa. Kemm ikun aħjar kif ikun ngħidu isma', jiena vera mhux ħa nippretendi illi neħfi xi 5 kilos fi żmien il-miliet. Imma jiena fi żmien il-miliet jekk għalmod tal-kelma ħanagħmel xi pranzu kbir, m'għandix għalfejn ikol minn kollox, jiena ħa nagħżel minn dak li kien l-aktar li jogħġobni. Ħa nagħti priorità. F'erba' 20 siegħa, Karl, inti ma tagħmilx ix-xogħol kollu li għandek tagħmel f'sena, ma tgħix ħa nisboħ id-dar. U ħan kaħħal u fl-istess ħin ħan ippreżenta l-programm u ħan ipprepara l-programm ta' għada. Inti tgħid illum prija li ħan ipprepara l-programm ta' għada. U ħan ippreżenta l-programm tal-lim baqgħod xi jiġri fil-ħinijiet l-oħrajn għandek prijoritajiet oħrajn. Imma ma tippretendix tagħmel kollox salt. U din l-istess ħaġa. Jiġifieri aħna rridu naraw x'inhu l-aktar importanti. U naħdmu mill-ewwel fuq dak li huwa l-aktar importanti. F'dal-każ jekk għandi pranzu quddiemi, ħa nagħżel l-aktar ikel illi naf li jogħġobni. U l-iktar ikelli jimlini, mela t-ija, m'għandix bżonn, m'għandix għalfejn iffanga, għax naf li ħajkun hemm il-konsekwenzi. L-istess fuq ix-xorb, u naturalment inutli ħansemmuhom, però iktar u aktar fuq sustanzi illegali. Sustanzi illegali nafu kemm jistgħu waslu anke għall-mewt. Jien naf għal ħax qatt xi ħadd jibqa' dieħel bil-karozza ġo xi jarblu, affarijiet li nisimgħuhom ta' kuljum. Jiġifieri ara x'inhu l-aktar importanti għalik, jekk ħajja ħafna iktar importanti. Minn dawk il-vizzijiet naturalment għati priorità lil-ħajtek u xek. Matteus, inti kont tgħidilna wkoll li għandna naqbdu karta u nikdbu it-targets li aħna nixtiequ nilħqu. Spjegaħ kienna naqra din. Mela, prosit. Ara Karl, u naħseb da żmien tas-sena huwa ideali biex nagħmlu għadik, illi ħan nikdbu naqra. X'inhu idejani? Mhux naħseb biss l-ewwel jibda mill-ħsieb. U mbagħad ħan nikteb. Mela ngħid pereżempju jiena qed inħoss li għandi 10 kilo żejda, jiena qed naqta' nifsi, jiena l-ħwejjeġ mhux jiġuni, jiena ma nafx ngħid le għal ċertu ikel, ikteb kollox, battal l-istonku, però bil-bajru. Imbagħad in-naħa l-oħra tal-karta ħadd ikteb inti bi żmien fejn tixtieq li tasal. Tgħid jiena nixtieq illi nilbes size għan-iventa 14, nixtieq illi jkolli l-enerġija, li norqod tajjeb, li nqum tajjeb. Nixtieq illi forsi anka tal-familja japprezzawni iktar u jikkumplimentawni anka tal-bidliet li qed nagħmel. Ikteb dak kollu li tixtieq. U mbagħad bejniethom jew taħtom ħadd ikteb kif taħseb illi minn dak li qed idejqek illum. Bi żmien ħadd tasal għal fejn tixtieq. Għax importanti ħafna li mhux sempliċement nara jiena fejn qiegħed u fejn ħammur, imma nara wkoll x'se nagħmel biex nasal għalihom. U għal kull issue li għanna, għal-kull sfida li għanna, għal-kull goal li għanna, Karl, hemm min jista' jgħinna. Jista' jkunu l-ħbieb, jista' jkunu tal-familja, jista' jkunu professjonisti. Dak hu s-sabiħ tal-umanità, Karl, u naħseb dak li mistajna ħafna dis-sena. Lajnuna dak il-personal touch, dak il-human touch illi jistgħu jtuna ta' madwarna. Huma minn huma, għax dement illi jħobbuna u nħobbuhom lura naħseb ġid biss jista' joħroġ. Kemm huwa importanti li nfittxu l-għajnuna fis-sens li jekk m'aħniex kapaċi li aħna nagħmlu l-ewwel pass waħedna. Inti taf iżjed minni kultant sfortunatament hawn nies u jiena ngħidlek li fil-maġġoranza ta' li jagħmlu kuraġġ b'ħadd ieħor. Da bħal meta mmorru niklu x'imkien. Forsi mhux matul il-pandemija, imma normalment meta tara pereżempju restorant bin-nies tagħmel kuraġġ u tmur iżjed. Mill-li tara restorant vojt, donnu l-bniedem bħat tiġiġ, nimxu wara xurxin. Kemm taħseb il-litejn illi flok inti tagħmel xi ħaġa rasek waħdek, kemm aħjar li tkun qiegħed
fi grupp ta' ħamsa, ta' sitta, jew ta' iżjed, jiddependi skont il-perjodu li nkunu qegħdin ngħixu fih. Jalla li m'għandhomux illi ma jkollna l-vaċċin kif qegħdin ngħidu l-affarijiet jerġgħu jiġu għan-normal. L-eżempju ta' restorant eċċellenti, Karl, għax meta inti għadha l-restorant minn li tgħid mela da, probabbilment jagħti servizz tajjeb, għandu wikel tajjeb, u laqgħet imorru daqshekk nies, u probabbilment qed ifaħruh mela jiena ħammur hemmhekk u għax ishom dawn marru qabli. Kienu l-guinea pigs jisom ħanajdu, u b-saxħa taħħom jina naf il-li dak li għet joffru u għatajjeb. U il-blidem naħseb minn dejjem kien, Karl, ġifiri il-li aħna fejjem laqda jem s-saxħa, di semmejni għak jem il-darba. Meta inti mux biss ħatara iktar nis li għet jamlu oġġet u ħat għamel kuraċ, għax għet jamlu hu ma' ukol mela t-sospetta u jkollok fiduċa li għatajjeb, pero għax ikun hemm din l-interazzjoni għax tgħid kelma qabel, tgħid kelma wara, tisma' l-istejjer ta' ħadd ieħor, forsi stejjer ta' tbatija, stejjer ta' suċċess minn kollox, dik is-sens ta' komunità tajjeb hija brillanti, il-knejjes u kull reliġjon. Ara kemm jużaw għadi kard, illi aħna meta marru l-qudiss ma marrux one-to-one session il-qudiss, il-qudiss inkunu komunità u jkun hemm coach illi f'dak il-każ ikun il-patri. Illi dakinhar waqt l-omelija ħajallimna xi ħaġa jew ħajġbdilna l-attenzjoni fuq xi ħaġa. Biex aħna, apparti li nisimgħu u forsi f'ċertu okkażjoni anke ndialogaw, tajjeb, apparti minn hekk aħna mbagħad inkunu nistgħu anke nitkellmu fuq dak li qal ma' sħabna pereżempju li jkunu l-qud. Jiġifieri jekk dan l-istess mudell jintuża f'kull settur tal-ħajja ta' jekk qegħdin restorant kif qed ngħidu nkunu grupp, jekk jiena qed nagħmel l-exercise inkun fil-grupp. Iva, fejjem laqda hemm is-saħħa u l-esperjenza normalment dejjem ħadd tkun isbaħ milli kieku inti tikol waħdek pereżempju mhux hekk. Għandi messaġġ u xtaqti li ngħaddihulek fost ħafna messaġġi tal-nirċevu ma jien nipprova nażel xi messaġġ li jista' jħall impatt anke wkoll fuq it-telespettaturi. U qed tgħidilna hekk din is-sinjura. Grazzi għal Matteus smajtu jgħid irridu namluwa, jien kapaċi namila u tani l-kuraċ u għamilt dak illi ma konċ għamilt qabel. Grazzi ħafna mill-qalb. Għandek persuna li sempliciment nota messaċ kejken ġelta temmen fi għannifisa u għamlet dak illi dejjem xtaqet tamel. Ewren, grazzi l-Sinjura Karl, u aħna kif jgħidu bil-Malti, ħajjitna u għamuħna Karl, flima sens. Mela jiena jekk pereżempju qiegħed hawnhekk bil-qiegħda, rajtni l-ewwel bidditlek il-background, inti kemm nagħlek li qed id-dar. Daqgħa waħda bidditlek il-background u rajtek li qed l-uffiċċju. Mela inti qabli minn moħħok kien għaddej mela dak qabli għandu xi tezza kafe ħdeħ, għandu l-kelb viċin tiegħu, għandu forsi t-fajla rieqda, allora bidlek il-background, da x-xogħol qiegħda u min jaf kemm għandhom ġen, kemm għandhom karti. Għax inti l-idea tiegħek biddiltilek fi 3 sekondi imma li bidditlek il-background. Moħna eżatt l-istess, Karl, jekk aħna nemnu illi pereżempju aħna ħoxnin, aħna maħniex kapaċi, aħna tqal, aħna njoranti, daka li ħatajdlu ħajemmen. Issa, ma rridx nipprova nalludi illi inti toqgħod tikdeb lilek innifsek, ma rridx toqgħod tgħid jiena l-irqaq persuna tad-dinja ta' avolja jkollok il-piżżejjed, jew jiena l-iktar persuna ħabrika avolja. Ma tantx niċċaqlaq, mhux biex toqgħod tikdeb lilek innifsek qed ngħidu, però huwa importanti illi inti ma tfaqqax timbri negattivi. Mela ġieli użajt miegħek ukoll, Karl, illi ngħidu jekk jiena nixtieq pereżempju nkun irqaq milli llum ħan ivvinta, importanti illi ma nibqax ngħid jiena ħoxna, imma nibda ngħid din hija l-ewwel ġurnata tiegħi ta' persuna irqieqa. Bħal dak it-tifel li jidħol l-ewwel darba l-form 1 huwa student tas-sekondarja, Karl. Bħal ma huwa student, dak it-tifel li qed jagħmel aħħar ġurnata tal-form 5. It-tnejn studenti tas-sekondarja, wieħed għadu jibda triq u l-ieħor wasal biex jispiċċa. Imma t-tnejn jgħidu li huma studenti tas-sekondarja u din l-istess, jiena nista' ħares fil-mera u ngħid għax jiena imbaċċa, għax jiena mibruma, għax jiena ħoxna. Pero nista' ngħid ukoll u ħatajni u ħasservini ħafna iktar li ngħid alright li kien għadda u mar din hija l-ewwel ġurnata tiegħi ta' persuna fit, pereżempju. Għax dawk it-timbri Karl ħajħollu
u jorbtu ħafna kif naħseb ġara fil-kas ta' dis-sinjura li bdiet temmen fi għanni fi żabda qawada. Ma għanna nkunu f'kumpanija ta' nies li jagħmlu lna kuraġġ u mhux li ma jagħmlu nniex kuraġġ, din mhux l-ewwel darba li semmejniha wkoll. Hawn nies li huma jgħixu fin-negattiv. Ma tafx inti tgħidilhom isma' ħa nagħmel xi ħaġa u sa tivvinta u ħallik m'int kapaċi. Għandna warbuhom lil dawn in-nies, għandna nisimgħu dak li qed jgħidilna ġofina. Jinnaf kultant hawn nies li jiġġieldu kontra dak li jemnu huma għax forsi ħadd ieħor iġelhom. Ekku, ara Karl fejn nistgħu definitivament iva. Ċara kristall, jiġifieri jekk jiena nista' naqta' ċertu ħbieb u nibda nagħmilha ma' ċertu ħbieb ġodda, forsi tinstema' jaħfef milli għax kulħadd beżżaw il-bidla karta, anka bidla pożittiva, bniedem beżżaw jiġifieri jiena fjina stess relazzjonijiet ta' nies. Illi kulħadd jgħidilhom x'intom tagħmlu flimkien għal raġuni jew oħra, u daw isibuha diffiċli jew wieħed mill-partijiet isibha diffiċli biex jagħmel il-bidla li tant hemm bżonn jew li tant tixtieq jew jixtieq u dik ir-relazzjoni jwaqqafha. Issa daqed nitkellmu fuq relazzjoni intima, però forsi fuq skala daqsxejn FF ir-relazzjoni mal-ħbieb hija kruċjali. Għax ngħidwa kif inhi Karl, ħassib min iridlek il-ġid, però ħassib min ukoll illi jiddejja illi jarak aħjar minnu. Possibilment, jew inkella ġenwinament jibżaw jew jinkwitaw illi għax inti ħatinbidel ir-relazzjoni tiegħek magħhom. Mela jiena ġieli tqajt ma' nies illi jgħidu li l-aktar ostakli li sibt tlaqas temmen mill-aktar nies li nkun magħhom għax dawk konna noħorġu niklu u nixorbu u għax qed tilhom illi jiena nixtieq illi nibda ntejjeb saħħti għax anke t-tabib qalli hemm bżonn tagħmel xi ħaġa fuq il-pejs. Nabdew jieħdu għalihom kważi għax imdejt ngħidilhom li jiena mhux ħanieħu pizza magħkom ta' jiena ħanordna eżempju biċċa laħa. U bdew kważi ħossuhom off-tiżi. Allura jara naqra mintant l-aktar nies rib tiegħi. Issa jista' jkun illi għax huma ġenwinament jinkwitaw li inti ma tibqax forsi daqshekk close magħhom. Fajn, però mbagħad bħal kollox, jekk inti qed turihom illi għadek tirrispettuhom, għadek tħobbhom, għadek tkun magħhom, dement li huma jagħmlu l-istess miegħek, li jirrispettaw illi anke inti. Tajjeb inti tixtieq illi għandek ċertu gowls tixtieq tilħaqhom jekk qed jirrispettaw kieku qed jgħinu fihom. Ma narax għalfejn dik ir-relazzjoni għandha tiegħha, pereżempju bejn il-ħbieb. Imma fl-istess ħin minn naraw illi qed ifixkilna Karl iwa kemm huwa importanti illi naqtaw dik l-influenza negattiva bħalma naħseb wasal iż-żmien ukoll illi nibdew innaqsu kemm nisimgħu aħbarijiet għax issa dal-famous Covid ilu għaddej dis-sena u min jaf kemm inkwieta u marrat nies, tajjeb li nibqgħu attenti. Nieħdu l-miżuri li hemm bżonn, imma li minn filgħodusha fil-għaxija, naraw in-numri tilgħin u niżlin u x'ġara u x'ma ġarax ħadd intela bin-negattività għax daqskemm jista' jagħmel GT television bi programm bħala tiegħek Karl jista' jikkrea inkwiet bi-stazzjonijiet illi l-ħin kollu għad-Daily News jiġifieri, speċjalment barra minn Malta, tgħid ma doffi l-aħħar tad-dinja żgur għadha jiġifieri għax tara l-affarijiet tgħid. Bħalma dejjem ngħidu għandna l-għażla, aħna dejjem għandna l-għażla, x'naraw, x'nisimgħu, x'nagħmlu, walla ħares ineħħulna din l-għażla għax dak issa tkun neħħejtlek il-libertà tal-individwu. Matteo, xi ħadd saqsini wkoll għamilt nota fuqha, meta persuna jkollu inġeri f'kub tejh, kemm irid jgħaddi żmien wara li fih biex jerġa' jibda jagħmel xi tip ta' eżerċizzju? Prosit, ara, mhux kull inġerija l-istess u f'dak is-settur ikun hemm il-fizjoterapisti illi apparti li jistgħu jaraw eżattament x'ġaralek u x'aħjar tagħmel, anke huma ħajjajnuk ċertu eżerċizzi biex terġa' tibda bil-mod. Jiġifieri l-partij dejjem ikun nitkellmu ma' fizjoterapista f'każijiet bħal dawk Karl. Ok, Matteo, forsi l-aħħar messaġġ, jalla nerġgħu nintaqgħu qabel il-miliet, probabbli nerġgħu nintaqgħu hekk Alla jrid, l-aħħar messaġġ minn naħa tiegħek lit-telespettaturi tagħna li din isegwuna. L-ewwel qed nirringrazzjahom ta' kemm għandhom paċenzja għadu jisimgħuni, għax naf li speċjalment kultant leħni għajjat, ġifieri nirringrazzjakom, u skużawni ta' kemm darba jkollkom bżonn baxxu l-voljum. Apparti minn hekk nirringrazzjahom ħafna tal-kummenti kollha li anke jibatulek Karl, napprezza ħafna. U l-aktar ħaġa importanti hija din, illi l-ħin huwa prezzjużissimu, qatt tajt issa nagħmel xi ħaġa għada jew il-ġimgħa dieħla għax ma tafx jekk jista' xi jkun tard twist, u ftakar ukoll illi għal kull azzjoni hemm il-konsegwenzi, kemm għal azzjonijiet tajbin u anke għal azzjonijiet mhux daqshekk tajbin. Jiġifieri min pereżempju Karl
għal-mot għal-kelma għandu 60 kilo zejda, xie darba ma kienux 60 kilo da, xie darba kienu 50 zejda, 40 zejda, 30 zejda, u bil-qatra qatra tintela l-ġarra. Inna ħal-oħra, min per eżempju għandu jinnaf, jista' jkun anka 70 sena, 80 sena, u ngħidu il-laħwa dil-mara dal-raġel kemm għadhom jidru tajjeb, kemm għadhom żgħażagħ, kemm għadhom enerġetiċi, dak bil-qatra l-qatra għall-eżerċizzi li kienu jagħmlu matul iż-żmien li waslu sehem. U blaqbit tal-ikel li bdew jagħmlu ġurnata wara l-oħra li waslu sehem, mhux ċumbum, għal min jagħmel suċċess fil-business card tisnejdilna anke inti, inti biex bnejt l-istazzjoni li għandek mhux ċumbum ma qumx fil-ħodu għar għandi left living out. Le, inti min jaf kemm domt biex wasalt biex għandek programm bħal tal-lum. L-istess ħaġa eżatt. Jiġifieri m'hemmx żmienx nitilfu, jekk nibdew illum aħjar minn għadha għax ħa naslu aktar malajr. Matteus, nirringrazzjak ħafna tal-li kalli kont miħaj, napprezza ħafna u nawguralek il-kumplament tal-jum it-tajjeb u grazzi ta' kemm għamilt miħaj u Romina daw l-aħħar snin kemm inna nafuk u ma' eċiren ta' Maltin u għawċin u ma' ħafna telespettaturi. Nawguralek is-saħħa, ħabib. Grazzi ħafna lilek, Karl, u napprezza ħafna dal-ħin kollu li t-tini waqt il-programm għax t-tini ċans niftaħ ġiviri u nispjega sew. Napprezza minn qalbi. God bless you, ħabib, nirringrazzjak. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk lil Matteus illi kien magħna llum anki wkoll waqt din it-trasmissjoni straordinarja illi aħna qegħdin nagħmlu fuq l-istazzjon tagħna F Living Channel. Parentesi żgħira, korrezzjoni żgħira, ftit tal-ħinilu qabel ma minna kuntatt ma' Matteus jiena għadt illi Mirjam Paċ għalqet sena fil-fatt Mirjam Paċ l-inġident kien fit-tieni ta' Marzu allura għaddew 9 xhur mill-ġdejt nissimpatizzaw mal-familjari ta' Mirjam Paċ. Nselli ħafna għal-raġel tagħha nafhom ħafna jiena ħbieb antiki mill-belt u allura nsellimilhom mill-ġdid lilhom u l-familja kollha tagħhom. Sinjuri, ibqgħu magħna ftit momenti ta' riklami dal-waqt nerġgħu niġu lura ħalli nkomplu għaddejjin bil-programm tagħna. Nisperaw li qegħdin inżommulkom kumpanija. Vera b'differenza, imma naħseb li l-messaġġ wara kollox jasal ukoll tal-mistiedna tagħna. Il-ħin preċiż huwa issa tgħinu ftit minuti, issatejn u tlet minuti fil-gżejjer Maltin u Awċin, temp ma tantx huwa wisq pjaċevoli, skont kif qed nara jiena bħalissa anki wkoll id-direzzjoni tagħna inkwadratura ta' Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta, ftit attività fi Pjazza Tritoni lejn Triq ir-Repubblika, temperatura ta' 20 grad Celsius l-inqas waħda l-lejla mistennija tinżel għal 14 il-grad Celsius. Grazzi il-li mana ibqaw mana minnawn u fil-talħin jħor nkomplu għaddejjem bil-program baktar mistiedna fil-program tana tal-lum ninsabu f'xandira diretta l-lum għanna 2 mix-xar ta' Deċembru s-sena 2020. Riklami ibqaw mana.